Glenn Calleja huwa prożatur u poeta li ma jiddejaqx jesperimenta bil-lingwa sa ma jasal għall-espressjoni li jixtieq. It-tim tagħna ltaqa' ma' Glenn sabiex jitkixxef aktar dwaru u dwar kif jaħsibha fuq il-kitba. Il-kitba għalija hija prattika, ġifieri hija fejn tmur tfittex ħsibijietek. Mhijiex fejn inti tmur tesprimi xi ħsibijiet partikolari jew tikteb xi manifest biex ħadd ieħor jaqrah u jifhmek. Le, ma hija proċess fejn inti tfittex ħsibijietek, tfittex il-fehmiet tiegħek, tfittex ix-xbijat li jbeżżawk, ix-xbijat li jferħuk, tfittex dak li b'xi mod jew ieħor tidentifika miegħu bħala identità ġifieri. U allura huwa proċess ta' tiftixa, anke meta jiġi ppubblikat, ma jfissirx li għax lest tal-pubblikazzjoni hemm xi kristallizzazzjoni ta' ħsibijiet. Mhuwiex hekk, huwa sempliċiment għalija huwa tberriħ tal-mistoqsijiet u l-interessi forsi tiegħi, forsi ta' xi wħud oħra li qed ifittxu bħali. Issa ili iktar minn 20 sena li ħriġt l-ewwel ktieb tiegħi, Eki Teki. U tul dawn l-20 sena dak li baqa' jinteressani huwa essenzjalment it-tiftixa u t-tiftixa għalija tista' tkun stilistika, ġifieri jiena jekk pereżempju taqbad Eki Teki imbagħad taqbad kull flaxija pereżempju, stilistikament ivarjaw kompletament. Anke iswed assolut imbagħad varja stilistikament mod ieħor. U allura għalija dejjem qisha tiftixa primarjament li żarma anke l-istruttura tax-xogħol innifsu tal-poeżija. Il-mod kif tinbena il-poeżija fix-xogħol tiegħi, il-mod kif jinbnew ix-xbijat, kif jiġu orkestrati, għalija huwa l-qofol tal-proċess, mhux se ngħid, kważi huwa sekondarju il-kontenut tematiku biex ngħidulu hekk. Però l-proċess innifsu, l-kompożizzjoni l-iktar li tinteressani u dik naħseb hija konsistenti fuq is-snin. Waħda mill-punti li jikkritikawni fuqhom hija li xi kultant il-poeżija tiegħi mhix aċċessibbli, hija impossibbli biex tinqara. U fil-waqt li naqbel hemm ħafna punti fejn ikunu indeċifrabbli bħala xbija, xi tfisser di xbija. Imma fil-ħajja ta' kuljum mhux kull ma naraw nifhmuh. Naħseb l-idea li rridu nifhmu l-poeżija, rridu nifhmu l-letteratura hija tillimitana ħafna. Xi ħaġa li f'dixxiplini artistiċi oħra, pereżempju fl-arti viżiva jew fiċ-ċinema u hekk, ittraxxendew. Fil-letteratura inqas kien hemm min għamel sforzi ovvjament. Imma jien naċċettaħħa u nilqaħħa bħala parti minn dak li settin il-kitba. Mhux neċessarjament xi ħaġa ċara. Ma jekk hemm punt ta' punteġġjatura, naf li qiegħed hemm għax irridu qiegħed hemmhekk. Anke ġifieri meta hemm affarijiet li mhumiex ċari għall-aħħar, naf li għax hemm reżonanza ma' dik ix-xbija, anke jekk mhix ċara. U allura nżomma appuntu għalhekk. Il-kitba tista' tiġi malma, iva. L-elementi kompożizzjonali jistgħu jiġu malma, mela le, inti tista' tagħlem ritmu, tista' tagħlem il-pass tista' tagħlem kif il-vuċi tkun konsistenti. Dawk iva jistgħu jiġu malma. Ifisser li tista' tagħlem li xi ħadd ikun kittieb tajjeb jew kittieb immaġinattiv. Le, mhux hekk, mhux qed ngħid hekk. Imma t-teknika tista' tiġi malma, iva. U tista' tiġi malma anke biex issolvi affarijiet prattiċi. Ġifieri, spiss nisimgħu b'dil-famuża idea waħilt, writer's block, waħilt, ma nistax. Hemm diversi modi tekniċi kif teliba dik. U dawk iva jistgħu jiġu, dawk lodot jistgħu jiġu maqsuma u pakkeġġjati għal min għandu interessi jitgħallimhom. Bl-istess mod bħalma elementi ta' kritika jistgħu jiġu malma.
Ma jfissirx li għax tafhom sirt kittieb tajjeb, sempliċement taf bihom. Mhix l-għażla tal-lingwa li se tagħmel it-tħaddim tagħha tajjeb jew ħażin, jew tħaddim li se jagħmel li se jesplojta l-lingwa mhux bil-kontra. Jekk inti tibda taħseb ħsibijiet bl-Ingliż, pereżempju titraduċjon bil-Malti, hemmhekk ovvjament qed toħloq sfida li kien nifsek. Però dik hija problema ta' traduzzjoni, mhix kwistjoni ta' vokabularju jew ta' sintassi. Kull lingwa ttik parametri li mbagħad sta għalik biex taħdem magħhom. Ma narax limitazzjonijiet bl-ebda lingwa. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.